Grazzi, Elaine. Aziz, ħbib tiegħi kollha, nixtieq nirringrazzjakom li qegħdin hawnhekk, imma rrid nagħti ħajr speċjali lill-fondazzjoni tiegħi, jiġifieri il-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà, lilek, Dr. John Kakija, l-Kummissarju tas-Saħħa Mentali li dejjem ikkollaborajna mill-aktar mill-qrib flimkien biex kemm jista' jkun nagħtu vuċi u ma wkoll niġbdu l-attenzjoni ta' ċertu aspirazzjonijiet li għandna għal dan is-settur. Il-Mental Health Malta wkoll nirringrazzjahom. Il-Mental Health Platform, ġifieri l-NGOs li f'pajjiżna li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa mentali li wkoll ftit ta' żmien ilu issa mhux ħażin ġew flimkien fuq dil-platform li ġiet iffaċilitata mill-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà. Irrid mbagħad nirringrazzja lis-service users li qegħdin hawn u dawk li ntqajna magħhom matul is-snin u li ħloqna tal-ispazju sejf fejn setgħu jitkellmu f'dwar l-aspirazzjonijiet tagħhom. U l-aħħar mhux l-inqas li Raisa Bartolo tal-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà li kienet qed tikkoordina ħafna mix-xogħol propju biex wasalna l dan ukoll ir-rapport li nittama li jkun ta' utilità kbira lill-awtoritajiet tagħna ħalli r-rakkomandazzjoni li hemm u mhux li vvintajni u mhux vera Dr. Kakija madwar il-mejda ma smajna b'mod mill-iktar dirett propju mis-service user stess. Nirrid nirringrazzjak ukoll, Onorevoli Dr. Godfrey Farrugia li għalija naħseb inti l-unika parlamentari li hawn li jogħġbok li taqsam dan dal-mument magħna biex propju wkoll tisma' ħalli nittamaw li wkoll twassilna il-messaġġ. Irrid f'din l-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali tas-Saħħa Mentali u Elaine qalet niċċelebraw. Iva, m'għandniex minn xiex niddejqu minn xiex nistgħu meta nitkellmu fuq is-saħħa mentali u nixtieq li dan il-messaġġ li m'għandniex minn xiex niddejqu minn xiex nistgħu jasal f'kull rokna ta' Malta u għawdex tagħna. Ħalli ħadd ma jħossu li jrid iżomm lura u ma jitkellimx dwar diffikultà li jista' jkollu ta' saħħa mentali. Dan huwa jum li llum qegħdin niċċelebraw qed ingħaqdu mal-kumplament tad-dinja u qegħdin infakru li imma l-450 miljun qed tgħidilna l-World Health Organization li huma affettwati bejn mental health problems u neurological disorders. U wkoll qed jgħidulna li sal-2030 se tkun waħda mill-aktar kundizzjonijiet leading causes ta' fejn tidħol is-saħħa tagħna. Ġifieri mhux maħniex qed nitkellmu fuq persuna jew tnejn, qed nitkellmu anzi fuq persuna minn kull 4 persuni fid-dinja u aħna mill-qudiem bl-istess mod, ġifieri aħna Malta maħniex speċjali. Aktar b'sodisfazzjon ngħid li wkoll l-avveniment tal-lum qed jittella b'kollaborazzjoni sħiħa bejn il-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà, il-Kummissarju tas-Saħħa Mentali u wkoll il-Mental Health Network. Għal darb'oħra nerġa' nirringrazzjakom li qed nikkoordinaw għax m'hemmx isbaħ li nkunu flimkien biex naħdmu ħalli nagħtu vuċi mill-iktar qawwija propju f'dan il-mument fejn hemm bżonn li naħdmu bisħieħ ħalli kemm jista' jkun nipprevedu. Dan ir-rapport li qed jiġi mniedi llum huwa rapport li kif qed ma sarx bejn 4 min-nies madwar mejda, imma kien b'eżerċizzju sħiħ flimkien mal-Kummissarju għas-Saħħa Mentali Dr. John Kakija u wkoll l-awtoritajiet fis-settur, qed nara l-Dr. David Kassara hawnhekk ukoll li kien wieħed mill-persuni li ġimgħana anke f'day centers, imma l-iktar importanti kien l-eżerċizzju li sar kien propju biex nagħtu vuċi u nagħtu spazju li jkun safe ħalli s-service users infushom jitkellmu dwar il-bżonnijiet u l-aspirazzjonijiet tagħhom. U allura hawn maħniex qegħdin ngħidu xi ħaġa li ġibna minn tekst u rridu ninterpretawha, imma qegħdin nisimgħu l-aqwa informazzjoni possibbli. Qegħdin hawn nagħtu l-aqwa informazzjoni possibbli għaliex ġejja propju min-nies mill-quta.
U naħseb li punt importanti li nixtieq niġbed l-attenzjoni għalih li joħroġ tajjeb minn dan ir-rapport minn dak li smajna għaliex inkelli x-xorti li nagħmel dis-sensiela wkoll tal-laqgħat fid-day centers kien pereżempju kemm għandna bżonn aktar ta' servizzi personalizzati għaż-żgħażagħ tagħna, għaż-żgħażagħ li jintlaqtu minn diffikultajiet ta' saħħa mentali. Imma wkoll qalulna li meta il-fatt li meta jgħalqu 18-il sena jintefgħu fil-mainstream u mbagħad jiġifieri jingħataw l-attenzjoni mal-adulti jitqedu fil-mainstream, hemmhekk għalulna li jixtiequ li jkun hemm isa tranzizzjoni li mhux mill-ewwel għax talaqt 18-il sena f'daqqa waħda ssib ruħek mal-kumplament. U allura naħseb li dan huwa punt mill-iktar importanti għaliex jekk aħna nagħtu l-attenzjoni li hemm bżonn fuq iż-żgħażagħ nkunu wkoll qegħdin nipprevedu u bit-tama li nkunu nistgħu nelbu ċertu sfidi li jiġu meta ma nkunux qtajna attenzjoni biżżejjed. U allura aħna f'dan ir-rapport qegħdin nipproponju li jkun hemm tranzizzjoni li tkun waħda mingħajr xkiel li ma tkunx bl-iskussjata, ġifieri ma 18-il sena tiġi mainstream imma li jkun hemm a transition li tkun armonjuża. Xi ħaġa oħra li huwa ta' sodisfazzjon kbir f'dan ir-rapport huwa li wkoll ġew ikkonsultati il-migrant-led NGOs għaliex dan huwa grupp f'pajjiżna u nappella li ma noqogħdux nagħmlu bħall-Ostrich indaħlu rasna fir-ramel u naħsbu li qed ngħixu waħedna, dan huwa grupp ta' umani bħalna li qed jgħixu fostna u li hemmhekk għandna diffikultajiet ta' saħħa mentali li ħafna drabi qegħdin jgħaddu mingħajr ma nagħtu każ biżżejjed, qisna nies aljenati bħalli kieku qishom ma jeżistux u għandna bżonn ukoll hemmhekk nagħtu l-attenzjoni tagħna. Dan ir-rapport allura wkoll qed jiġbor fih dak li jintqal mill-migrant-led NGOs f'pajjiżna. Bla dubju ta' xejn, din is-sena il-UN għażlet it-tema tas-saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol. U bla dubju ta' xejn huwa settur li huwa ta' importanza kbira. Jiena rrid nieħu l-opportunità biex nappella lil min ħaddem biex ma jibżax, għax ħafna drabi tkun biżax ma jkollniex l-informazzjoni. Ma jibżax li jiftaħ ideħ u jiftaħ il-bib tal-post tax-xogħol tiegħu għal persuni li għandhom daw id-diffikultajiet ta' saħħa mentali l-importanti li ikun jaf x'għandu jsir u allura nappella biex inkonna aktar sensibilizzazzjoni tal-postijiet tax-xogħol tagħna fejn tidħol is-saħħa mentali mhux biss biex ikun hemm l-opportunità għal min għandu daw id-diffikultajiet biex jaħdem imma wkoll biex nipprevedu għaliex aħna nafu li l-istress fuq ix-xogħol jista' jitriggerja diffikultajiet ta' saħħa mentali u allura għandna bżonn ikollna aktar sensibilizzar fuq il-postijiet tax-xogħol tagħna għal dawn it-tip ta' diffikultajiet. Dawn mhumiex kundizzjonijiet li jażlu lin-nies. Li mhix kundizzjoni tagħżel in-nies skont il-wiċċ, skont il-ġeneru, jew skont xi kulur, jew jekk hux ħelu jew ikraħ, dawn huma kundizzjonijiet li nistgħu nkunu lkoll suġġetti għalihom. U allura aktar ma nkunu sensibilizzati, iktar nifhmu ħadd ieħor minn xi jista' jkun għaddej. Bl-istess mod nappella lill-familjari ta' persuni li jista' jkunu huma milquta minn problemi ta' saħħa mentali biex ma jiddejqux. Ejjew ħankissru l-istigma. U biex inkissru l-istigma hija billi nitkellmu, billi nersqu l-qudiem. Tibżgħux tersqu l-qudiem għall-għajnuna. Huwa mistenni li tersaq il-qudiem għall-għajnuna u l-familji għandhom jinkoraġġixxu lill-persuna u jiffaċilitaw kemm jista' jkun biex il-persuna għażiża għalihom li tista' tkun qed bagħti minn diffikultajiet tas saħħa mentali issib l-għajnuna fil-pront. Iktar ma nagħtu l-għajnuna fil-pront, iktar irradbu l-isfidi li jista' jkollna qudiemna. U allura ma rridx intawwal iktar għaliex hemm ħafna diskussjoni interessanti ġejja u iktar nara importanza fid-diskussjoni speċjalment li se jqanqlu issa il-propju nies milquta li huma service users milli inkompli nitkellem jien ħlief li
nawgura li nkomplu niftħu moħħna, nkomplu narfu u nifmu il-bżonn li nagħtu rispett lil persuni b'diffikultajiet ta' saħħa mentali, li nkomplu nagħtu inkoraġġiment biex min ikollu d-diffikultà jersaq il-qudiem mingħajr ma jiddejjaq. Nappella lil poplu Malti Wawċi biex nifmu li dawn huma ħutna wkoll u li għandna dmir u responsabilità li ma niġġudikawx imma li nersqu viċin ħalli nagħtu dik lit li aħna magħrufin li kapaċi nagħtu meta jkun hemm il-bżonnijiet ħalli ngħinu lil xulxin. Nirringrazzjakom.